Wasal fl-aħħar fażi tiegħu il-proġett ta' Villa Lawri li sa nofs is-sena d-dieħla se tibda tilqa' fiha l-istudenti Awċin li jistudjaw Malta. Villa Lawri f'Birkirkara se tinbidel f'post ta' akkomodazzjoni għal dawn l-istudenti wara li sar ftehim bejn il-Gvern u l-Patrijiet Franġiskani. Fil-gżira ta' Tlitoljiet il-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri spjega x-xogħlijiet maġġuri li saru anke sabiex issa fix-xhur li ġejjin isiru l-aħħar preparamenti meħtieġa. Ftit tal-ġimgħat ilu propju lestejna xogħol strutturali ta' Villa Lawri fejn għamilna l-emendi neċessarji, żidna anke ammont ta' solari sabiex issa wara wkoll li jibdew ix-xogħlijiet fejn jitlu il-finishings u l-furnishing ta' dan l-istess post ikun jista' jilqa' l-ewwel studenti Awċin fih. Il-binja hija waħda li għandha valur storiku xi ħaġa li wkoll ġiet riflessa fix-xogħlijiet. Il-permess li kien ġie approvat fl-2017 kien jaħseb biex Villa Lawri ikollha 33 kamra. 28 minn dawn il-kmamar huma mirati għall-istudenti, filwaqt li 5 kmamar oħra se jkunu ddedikati għal pazjenti Awċin u qrabathom li jaqsmu lejn Malta biex jieħdu l-kura fl-isptarijiet. Il-Ministru Clint Camilleri għal kif dan il-proġett se jkompli jtaffim il-piżijiet li għandhom dawn l-Awċin. Qegħdin naraw li dan il-proġett ikun komplut sa nofs is-sena d-dieħla. Dan huwa proġett importanti li żgur ser ikun qed itaffi mill-problema li anzi jiltaqgħu magħha ħafna Awċin fejn tidħol akkomodazzjoni, però aktar minn hekk ukoll għaddej b'numru ta' proġetti oħrajn sabiex niffaċilitaw il-ħajja tal-Awċin. Permezz ta' dan il-proġett, il-Gvern għal darb'oħra se jkun qed iwettaq wiegħed oħra mal-istudenti Awċin li jaqsmu lejn Malta sabiex ikomplu bl-istudju tagħhom f'waħda mill-istituzzjonijiet edukattivi tal-pajjiż. Intant jikkomplimenta dan il-proġett hemm bosta skemi u miżuri oħra fosthom is-sussidju tal-kera li jingħata ta' kull xahar lil dawn l-istudenti u issa s-servizz bżonn tal-fast ferries.